Il-ħadd filgħaxija l-pulizija ġew marfa dwar sitwazzjoni li kienet tinvolvi numru ta' turisti li kienu qed jikkawżaw kaos u għajjat fit-triq Kannataċi fis-Swieqi fejn sansitra twadbu oġġetti fit-triq minn fuq il-bjut. Uffiċjali mill-Pulizija tad-Distrett mill-Assa ta' San Ġiljan waslu fil-post flimkien mal-uffiċjali tal-komunità. Ir-residenti provdew filmati biex jgħinu fl-identifikazzjoni ta' dawk responsabbli għad-diżordni. Fl-istess ħin numru ta' sidien ta' kirjiet osra u managers tal-proprjetajiet li hemm f'din it-triq offrew il-kooperazzjoni sħiħa tagħhom provdew id-dettalji kollha tal-kerrija. Il-Pulizija qalu li minħabba l-komplessità tal-inċident bexieren ta' individwi miġbura fuq galleriji, bjut u fit-triq mhux dejjem ikun possibbli immedjatament li wieħed jiddistingwi lil dawk li kkawżaw id-diżordni b'mod attiv minn dawk illi kienu sempliċement preżenti. Għalhekk qed issir analiżi dettaljata tal-filmati u l-evidenza kollha disponibbli biex il-Pulizija jidentifikaw b'mod preċiż lil dawk responsabbli u jiżguraw illi tittieħed azzjoni. Il-Kunsill ta' Swieqi ilu snin twal jagħmel pressjoni fuq il-Gvern minħabba din is-sitwazzjoni illi m'għadix tollerabbli. Residenti li tkellmu magħna qalulna li kitbu huma stess lil numru ta' deputati, ministri u sansitra anke direttament lil Kastilja iżda l-problemi baqgħu ma ġewx indirizzati. F'kummenti lil dan l-istazzjon is-Sindku Noel Muscat fakkar kif 10 snin ilu kien talab għal kooperazzjoni akbar fuq dawn il-problemi u kienu anke proponew bħala Kunsill diversi soluzzjonijiet. Dan kien 10 snin ilu, dakinhar kellna problema, illum għandna kriżi, sostna s-Sindku ma' Net News, għax kull sena s-sitwazzjoni qed issirar.